Campus FM jippreżenta il-Kantilena ta' Pietru Kaxaru, seminar li sar nhar il-Ħadd 19 ta' April fil-Mużew Palazzo Falson fl-Imdina, organizzat mill-Akkademja tal-Malti bħala parti mill-Festival Medjevali tal-Imdina. F'dan is-seminar nisimgħu it-taħdita Pietru Kaxaru, Ulidu u Ulidu mill-Professur Godfrey Wettinger bl-interpretazzjoni tal-qari tal-Kantilena minn Dr. Martin Zammit. Imexxi dan is-seminar is-Sur Tony Cortis. Mela merħba bikom f'Palazzo Falson. L-idea għal dawn seminars nibtet meta sirna nafu li l-Kunsill Lokali tal-Imdina flimkien mal-MTA ħabru li sejrin jorganizzaw Festival tal-Medjuevu il-Birraħ u llum. Moħi mill-ewwel mara ċelebrazzjoni tal-Kantilena li kienet organizzat l-Akkademja tal-Malti f'Novembru li għadda u li kienet verament okkażjoni sabiħa. Għalija kienet kważi kommoventi meta nqis li kont qiegħda nisma' l-qari ta' biċċa letteratura tant antika bl-ilsien tagħna. Peress li parti mill-bini tal-mużew tmur lura l-Medjuevu, ħassejt li jkun xieraq li f'dawn il-kmamar nisimgħu l-Kantilena tinqara bil-Malti medjevali u nisimgħu x'għandhom xi jgħidulna fuqha l-istoriċi ewlenin tal-perjodu, il-Professur Godfrey Wettinger u l-Professur Stanley Fiorini. Ikkuntattjajt li l-Akkademja tal-Malti u dawn biex ngħidlek ħatfuni fil-kelma. Bl-entużjażmu u bl-enerġija tipika tagħhom ħadmu magħna biex nofrulkom programm sabiħ li inkludi l-kontribut ukoll tal-Professur Manuel Mifsud u ta' Dr. Martin Zammit, żewġ lingwisti li se jaqraw il-poeżija skont il-fonoloġija tal-Malti ta' 500 sena ilu. Kif diġà qed f'dan il-palazz li tinsabu fih għandu oriġini medjevali u fil-fatt qegħdin fil-kwartieri medjevali tal-bini. L-eqdem partijiet x'aktar huma tas-seklu 13, però d-dar baqgħet tinbidel u żdiedu magħha kmamar oħra. Fis-sekli ta' wara żdied saħansitra s-sular ta' fuq. Nafu li l-ewwel familja li hija dokumentata li għexet hawn kienet il-familja Falsone għal-bidu tas-seklu 16. Wara, id-dar waqgħet fidejn il-familja Kumbo Navarra u fl-aħħar spiċċatant il-Kaptan Olof Kolxe li xtra fil-bidu tas-seklu 20. F'din id-dar hu ġabar il-kollezzjoni ta' sew kbira ta' arti li wieħed illum jista' japprezza fil-mużew. Sfortunatament wara mewtu ftit li xejn saret manutenzjoni tal-bini u mal-passaġġ ta' 40 sena il-bini u l-biċċiet tal-arti li kienu jinsabu fih saret ilhom sara kbira. Fl-2001 il-Fondazzjoni Patrimonju Malti tħajret tidħol għal proġett ta' restawr tal-bini u tal-kollezzjonijiet varji li jinkludu fidet, pitturi, kodba, amara, ġojellerija, armi, twappet orjentali u ħafna oġġetti oħra. Il-patrimonju daħal fiftejn mas-sidin tal-bini biex jirrestawra kollox u biex imbagħad imexxi l-post bħala dar storika u mużew. Il-proġett ħa 5 snin ta' xogħol intensiv u ftaħna inqas minn sentejn ilu. Nixtieq nagħlaq billi nirringrazzja l-kelliema u wkoll il-Joe Borch, Olvin Vella u Tony Cortis tal-Akkademja tal-Malti li ħadmu bla waqfin biex isiru dawn is-seminars. Issa nistieden lis-Sur Tony Cortis biex jgħidilna iktar dwar il-Kantilena. Is-sejba tal-Kantilena ta' Pietru Kaxaru. Patra Mikil Fsadni snirilu ippubblika ktieb l-esperjenzi ta' kittib. Fih 23 taqsima, 4 jew 5 taqsimiet minnhom jitkellmu fuq il-Kantilena. Minn dawn it-taqsimiet aħna għażilna din is-silta li ser naqraw illum. Rajta l-bieraħ nispera li llum naqra tajba. Minkejja li r-referenzi li sibna fuq l-ilsim Malti kienu f'qajrin, iżda minnhom jidher sew li l-Malti kien mitkellem u li kienu saru wkoll sforzi biex jinkiteb għall-inqas għall-ismijiet ta' postijiet. Waqt li konna qtajna jiesna li nsibu xi ħaġa aħjar fit-22 ta' Settembru tas-sena 1966, bqajna mistaġba u imbelħa b'sejba mhux mistennija ta' poeżija qadima ħafna miktuba minn Pietru Kaxaru. Biżna bil-ferħ intennu din sejba ta' sew kbira, qatt ma konna nobstruha. Dan kien il-ħlas li Wettinger u jiena ħadna li sagrifikajna il-btajjel tas-sajf biex ninżlu l-belt ħalli nissuktaw it-tiftix fl-Attino Tarili. Kif mort lura San Pawl il-Baħar,
fejn kont qiegħed għal-vaganzi qed lil sħabi għamilna sejba kbira wisq. Riedu jkunu jafu x'kienet, kellhom jistennew sentejn għal tweġiba, għax daqshekk domna biex nippubblikaw l-istudju li għamilna dwarha li ġie mxandar fil-ktieb Peter Casharo's Cantilena, A Poem Medieval Maltese. Dak il-ħin li sibniha, ipprovajna nittraskrivuha, ma għamilna xejn. Tassew li l-għanja tidher miktuba bitriċari għax tniżlet minnu tar Brandano de Cashario bl-aħjar kitba mirquma tiegħu. Iżda b'dana kollu sibna diffikultà miżżejra biex narfu ċerti jitri u kliem. Għalhekk wara li rġajna ta' xejn għamilna ħlitna ħalli nittraskrivuha, tajnija li nħdula ritratt. U hekk stajna naħdmu bil-kwiet u fit-tul kemm irridu. Ħadd minna ma kien fotografu. Minnaħa l-oħra ma xtaqniex inqabdu barrani. Għalhekk għal din il-biċċa xogħol intħalt jiena issellift kamera tajba tar-ritratti minant Patri Giuseppe Gauci, Dominikan, lajna l-permess meħtieġ minant in-notar ewlieni tal-gvern u fi żmien 3 ġimgħat inżilt nibda l-karriera ta' fotografu. Dakinhar qalbi bdiet titħabbat aktar mis-soltu. Kont ftit eċitat. Irbatt il-kamera ma' mejda imqiegħda qrib loġġ, qed tirreġistru fl-art, għalaqt ftit il-lenti, iffukajt tajjeb, il-bqija ħasbet għalih il-kamera awtomatika. Fi ftit minuti kollox kien lest. Fil-waqt li kont qiegħed wasalt biex niġbed ir-ritratt tal-poeżija, Wettinger sejjaħ lill-iskrivani, kif temna minn qabel, ħalli jġibullu reġistru notarili. Meta raġew ġew ħdejja, ġbit ritratt jew xi ritratti ta' folji oħra. Bekk ħbejna kemm stajna il-folja li ħadna ritratt tagħha u l-poeżija li kien fiha. Wettinger ħaħsieb jiżviluppa l-film u jagħmel minnu ritratt għand fotografu. Xorti tajba, in-negattivi kollha ħarġu tajbin. Bekk kellna moħħna mistrieħ, ma kienx hemm għalfejn nerġgħu nħarsu lejn l-ewwel reġistru tan-notar Brandano de Cashario fejn tinsab il-famuża poeżija. Kif kellna ir-ritratt tal-Anja, warrabna t-tiftix li kull wieħed minna kien qiegħed jagħmel biex stajna naħdmu fuqha. Ix-xogħol kien twil u wiebes għall-aħħar. Wara li għamilna ħilitna biex nittraskrivuha, fiċċejna nidentifikaw tajjeb il-persuna li kitbitha. Fil-kemtejn li kiteb qabel il-Anja jew il-Cantilena Brandano de Cashario, stqar li nkitbet minn qaribu Pietro Casharu, żmien twil qabel. Malli sibnija jiena semmejt li kont naf b'ċertu Pietro Casharo li fl-1485 waqqaf kappella fil-Knisja tad-Dominikani tar-Rabat. Bistajna nidentifikaw sewwa l-persuna li kitbet il-Cantilena, għallibna il-manuskritti kollha sal-bidu tas-seklu 16 li hawn fl-arkivji f'Malta. Minna nġbarna 4 persuni bl-isem ta' Pietro Casharo. Bekk stajna narfu li l-Cantilena nkitbet mill-istess Pietro Casharo li waqqaf il-kappella fil-Knisja tad-Dominikani tar-Rabat. Iż-żmien twil li qattajna f'dan it-tiftix kien meħtieġ, għax bis-saħħa tiegħu ġbarna bosta tarif biografiku dwar l-istess Pietro Casharo u fuq l-arblu tar-razza tal-familja tiegħu. Ma nqasniex nagħmlu tiftix u nagħtu tarif biografiku fuq in-notar Assis Brandano de Cashario li ħallilna kopja tal-Cantilena kif inkitbet minn l-antenat tiegħu Pietro Casharo. L-akbar saram li għal xi żmien ħabat jaqtalna qalbna kien li nifmu il-Cantilena. Għamilna ħlitna kollha biex inħollu din it-taħbila. Imma l-kliem qadim għall-aħħar li kien fiha ma kienx jiftiem kif ġipu laħaq, kien ta' bilħaq miktub bil-Malti medjevali li hu differenti ħafna mill-Malti tal-lum bħalma l-Ingliż ta' żmien Chaucer ma jaqbilx ma dak ta' żmienna. Kien għalhekk li tlabna l-għajnuna ta' studjużi tal-Malti
u tal-ilsna semitiċi, bħalma kienu il-professura Colina, Nilo Cremona, Erin Seracino Nglot, Duncan Sant, il-Patri Ġesuita Vella, Patri Zerafa u Patri Prospero Grek. U René Dagon, professur fl-Istitut Pontifiċju tal-Arbi f'Ruma. Fost dawn kien hemm min qata' qalbu għal kollox, u oħrajn, il-professura Colina u l-Agostinjan Grek, Prosperu, għenuna fit-tiftix ta' xi kliem. Għaddiet sena u aktar ukoll sakemm ksibna it-tweġibiet minant l-imsemmija. Matul iż-żmien li konna nistennew il-fehmiet tal-istudjużi fuq it-tifsir tal-kantilena, Wettinger u jiena fit-tixta niġbru tarif dwar l-ilsiem Malti u l-kultura Maltija fis-sekli 15 u 16, kif ukoll dwar l-importanza tal-kantilena fil-letteratura Maltija. Tiftix dwar dan kien għadu qatt ma sar, għalhekk swilna ħafna xogħol biex niġbru u nikdbuh, għamilna dan biex inqedu l-kantilena fil-kontest storiku u bekk inqanqlu aktar interess fost l-istudjużi fuq l-importanza tagħha. Kien tfadal bosta diffikultajiet x'inħollu għat-tifsir tal-kantilena. Kien meħtieġ infittxu mezzi oħra għal dan il-għan. Dawn sabhom sieħbi Wettinger li ma jħalli qatt id-diffikultajiet jelbu. Fost l-oħrajn ġietu l-idea li niġbru l-ortografija tal-Malti li n-notar Brandon de Casario inqeda biha biex jikteb l-ismijiet tanħawi fl-atti tiegħu. Biex inwettqu dan kellna biċċa xogħol ġmiela ħalli naraw folja aktar minn 60 reġistru tan-notar imsemmi u niġbru minnhom mijiet ta' ismijiet u nħawi miktubin bil-Malti. Bekk stajna nieħdu idea tal-ortografija li nqeda biha dan in-notar li taqbel ħafna ma' dik li nkitbet biha il-kantilena. Barra minn hekk, il-Malti tal-kantilena u qadim għall-aħħar. Sur it-takliem li hemm fiha jinsabu fl-arbi mitkellem fuq ix-xaqliba tal-punent tal-Afrika ta' fuq, l-aktar tat-Tunezija. Wettinger għaraf tajjeb, dan għarfu tajjeb, għax jaf il-arbi. Għalhekk hu fittex li jfisser il-kliem tal-kantilena li ma jinsabx fil-Malti tal-lum permezz ta' diversi dizzjonarji tal-arbi li jidhru fit-tifsir tal-kantilena kelma b'kelma. Bekk stajna nagħtu tifsir mill-aħjar li ġie milquh tajjeb mill-istudjużi. Fost l-oħrajn, il-professura Colina fil-forward tal-ktieb stqar. This is indeed a very scholarly, detailed analysis of the oldest poem in what one might describe as medieval Maltese. Nirringrazzjakom. Nistiden il-professur Wettinger biex jagħmel l-intervent tiegħu. Tislijiet insomma. Ma ċabċabx, għax minn faħrak ma ntakx iċċabċab l-ukun. Forsi se niddizappuntakom. Jiena intrabat u meta nintrabat inħossni marbut u ma ninqatax minnu biss fuq xi dettal żgħir. Meta kon qegħdin naħdmu din l-affari tal-kantilena biex għamilna speċi tal-arblu tar-razza kemm jista' jkun preċiża biex ma jiġix xi ħadd u jwaqqaħ ħienna wara xi ġimgħa. Battajna, tomna sentejn żgur, u sakemm rġajna ħriġniha bl-Ingliż, sibna xi dettal xi nżidu wkoll. Imma dejjem derinna li l-siera li ħeles Pietru Kaxaru ma kenniex għalfejn ninkwetaw fuqhom. Kienu l-siera tiegħu ħelishom u daqshekk. U ommhom kienet il-siera wkoll tiegħu. Ma niftakarx konniex nafu li kienet il-siera tiegħu u ma kienet meħlusa minnu. Kienet il-siera tiegħu ovvjament. Allora llum
se nitkellem biss fuq dawn l-erba il-sira ta' Kaxarijiet, ta' Pietru Kaxaru u fuq ommhom u daqshekk. Pietru Kaxaru u liedu u ommu liedu. Billi l-interess tagħna kien mixħutik l-aktar lejn il-kantilena nifisha. Ma ħsibniex biżżejjed fuq din il-familja ta' eks il-sira ta' Pietru Kaxaru. U ma rbatnihomx mal-kantilena la jekk din kellha tifsira marbuta biss ma' ħajt mibni fuq it-tafal merħi waqt li sidhom ħaseb li kien mibni fuq blat sam, ħajt li għalhekk waqgħu sar ħerba, u lanqas jekk it-tifsira aħħarija tal-kantilena kellha x'taqsam ma' mħabba bejn raġel u mara u żwieġ ta' bejniethom. U ngħid għalija ma rbatx il-ħajja tal-siera ma' interessi poetiċi u letterarji li forsi għamil żball żgħir hemmhekk. Meta xi żmien wara li ħriġna l-ewwel studju tagħna u ltqajt ma' karti u kitbiet oħrajn fuq l-imħabba u żwieġ ta' Pietru Kaxaru, dokumenti li ktib fuqhom fl-1978, bdejt nagħtihom ħarsa oħra dawn l-imbirkin ta' eks il-sira. Badejt ħol frasi il-ħsieb il-setgħu kienu mhux biss eks il-sira ta' Pietru Kaxaru, iżda u liedu mill-mara l-sira li kienet ommhom, kif konna nafu tista' tgħid fil-bidu tal-istudju tagħna. Wara kollox, Pietru mhux biss kien ħelishom bil-jasar il dawn il-sira tiegħu, iżda kien tom xi ħaġa minn ġidu wkoll għalkemm forsi l-biċċa kbira minn dan jidher li marret bit-tajjeb jew ħażin lid-Dominikani, bit-tajjeb jew ħażin żitt tassa tar-Rabat biex bnew il-kappella tar-Rużarju tal-kunvent tagħhom. Sa dan it-tant l-istudju tiegħi fuq l-sira in ġenerali mhux dawn tal-Kaxarijiet baqa' jissoktar. Sakemm it-teżi li kelli nippreżenta l-Università Londra kontili li batta u tawni id-dottorat għaliha. Ftit bdejt insib li għad ġmielu mis-sidin tal-ilsira n-nisa hawn Malta kienu qegħdin jieħdu jew jibatu lit-tarbija tal-mara l-sira tagħhom għal mamudija mingħajr qatt ma jissemma min kien missier tarbija u minn floku kien jissemma min kien sid l-sira om it-tarbija. Paternità qatt ma kienet ammessa. Ma tridx wisq biex tintebaħ mhux biss jekk tkun ta' natural suspettus bħali li s-sidin kienu qegħdin jużaw lill-imsejkna mara l-sira tagħhom bħala konkubina. Din kienet ħaġa illi barra minn Malta Għawdex kienet ilha ssir għal eluf ta' snin. Kienet tissemma fil-Bibja tal-Lut ta' wara li wara saret it-testament il-qadim tal-Insara u tissemma ħafna drabi fil-liġijiet ta' Hammurabi mal-2000 sena qabel il-bidu tal-era Nisranija, kif stajt niċċekkja fil-kopja li għandi bl-Ingliż qadima id-dar. Mhux hekk biss, u aktar għandu x'jaqsam ma' Malta l-konkubinaġġ tal-ilsira li dan kien komuni fost il-Misilmin fl-artijiet kollha tagħhom u nqata' minħabba fil-kampanja tal-Ewropej kontra żamma tal-ilsira kważi fi żmienna. Issa l-aħħar li kellna l-Iżlam fost il-Maltin f'Malta kien l-ħabta ta' nofs is-seklu 13. Minn dak iż-żmien sa żmien Pietru Kaxaru kienu għaddew mal-200 sena. Kif u x'fatta saret it-taqliba mill-Islam għal Kristjaniżmu ma nafux. Billi l-sin Arbi baqa' jitħaddem f'Malta minn dak iż-żmien tista' tgħid sal-lum, għax is-sultant qed jitbidda ma nafx tibda tgħidlu. U l-kantalina nnifisha hija xhieda mill-aqwa kemm kien għadu l-Arbi f'Malta. Il-kantalina nnifisha. Nistgħu ngħidu li kienet saret tibdila ta' din u ta' reliġjon ta' tixrid ta' dem. Per eżempju, l-oqbra li instabu tal-Misilmin ma kienux vandalizzati. Għaliex għandhom ikunu vandalizzati? Jekk u li jidhom kien għadhom ħajjin sakemm mitu huma, eċċetera, għadda żmien bil-ftit il-ftit. L-ismiet tal-inħawi kien għadhom kollha Arbin.
Għad kbir ta' kull-jomijiet kellhom bidu fl-ismijiet u fil-laqmijiet għarbin. Ma naħsibx wieħed jista' jgħid li kienu tbidlu wisq id-drawwiet. Wara kollox, kemm kienu tbidlu l-Maltin wara kważi 200 sena jiltaqgħu u jitħaltu mal-Ingliżi. Meta ftit snin ilu bdejt inlesti l-istudju tiegħi fuq l-Ilsiera f'Malta u nlestiha l-pubblikazzjoni tardiva ħafna f'xi 40 sena wara li kon ktibt il-ktieb il-biċċa kbira minnu u ġejt biex nżid kapitlu fuq iż-żmien ta' qabel ma wasal l-ordni f'Malta, derli li ma stajtx inħalli barra xi ħsibt iktar minn 30 sena wara l-ewwel kitbit tiegħi jew ta' patri f'sadni fuq min kienu l-erba taħwa u lid Mika li kien ħelishom sidhom Pietru Kaxaru. Fuq din Mika bqajna ma nafux kif ġiet għandu. Iżda nafu li ħelisa wkoll kif se naraw. Fid-dinja Iżlamika hekk kien jiġri meta sit il-sira nissel tfal l-aktar hekk kienu subien minn mara l-sira jekk jarafhom kellu jeħlishom u lil ommhom ma setax ibiħħa jew jgħaddiha lil ħadd ieħor. Jidher li Pietru kien miexi fl-istess drawwiet. Iżda kif se naraw mhux għal kollox għax jidher li Pietru qatt ma ammetta l-paternità tiegħu fuq liedu. Għalhekk xira li wieħed jagħti daqqatajn lejn id-dokumenti li għadhom jeżistu biex insibu iktar bleżat x'ġara. L-ewwel nett irrid ngħid li fid-dinja tal-lum hawn ħafna li ma jagħtux każ jekk it-tali kienx inwielet fi żwieġ jew barra żwieġ. Anzi, ta' żmien. Anzi kulħadd jammetti u jistqar li jkollna nqisu lil kulħadd bħala ugwali fil-jeddijiet tiegħu u quddiem il-liġi tal-pajjiż. Għalhekk mhux ħela ta' ħin li nidħlu f'dawn dettalji. Anzi, jekk se narblu l-kantalina bil-ħsieb li għandha x'taqsam ma' mħabba mhux mitmuma ta' min ta' dak li kitibha, jiġifieri ta' Pietru Kaxaru nnifsu, u meħtieġ qabel xejn li nsibu eżatt x'kienet is-sitwazzjoni ta' dawk li kienu jgħixu miegħu f'daru. U iktar u iktar billi nafu li sa fejn jidher ma kienx miżżewweġ b'mod regolari. U dan irriduh mhux biss fuq il-bażi ta' probabilità, iżda fuq dik ta' dokumentazzjoni fejn nistgħu. L-ewwel nett, fatt ġmielu ta' dokumenti notarili jissemmew bħala manumessi, jiġifieri meħlusin minn sidhom Pietru Kaxaru. U dik konna nafuha fil-bidu tat-tiftix tagħna. Hekk jissemmew fl-atti tan-notar Ġalbu Zabbara, Matteo Nikolaw u Franġisku Kaxaru fit-2 ta' Settembru tal-1486. Hekk ukoll jerġa' jissemma Matteo fl-istess atti fl-23 ta' Wissu ta' sena ta' wara. Ma nafx għandi xi kompli nsemmihom hekk bid-data preċiż kif forsi jkunu ppubblikati xi darba, imma tista' taħduha minni li hemm 4 referenzi ġmielhom ta' dat tip. Fl-att ta' April 1496 Matteo jissemma bħala Matteo tal-mejjet notar Pietru di Kaxario. Isu li n-notar qed iġibu bħala ibn il-mejjet Pietru di Kaxaru, mhux li nsir meħlus ta' Pietru di Kaxaru. L-istudjus li pubblika dan id-dokument jagħmilha ċara li dan Matteo huwa l-istess wieħed li fid-data ta' 2 ta' Settembru niżżel bħala manumissus ta' Pietru, li ma jenaċ minnu li seta kien kemm manumissu kif ukoll ibn ta' Pietru, kif kienu ħutu l-oħra. U danu li rrid niċċara f'din it-taħdita. Fi kliem ieħor li Pietru Kaxaru nissel u rabba familja ta' mill-inqas 4 ulied, kollha ulied lil sira Mika. Li Pietru tassew li kien ħelishom il-jasar, iżda li qatt ma wasal biex jaraf it-tnissil tagħhom minnu jiġifieri l-paternità tiegħu. Dan l-aħħar qed nagħti daqqatajn lejn l-eluf ta' fotokopji li għand id-dar miġbura mill-arkivi ta' Sqallija. L-iktar mill-arkivi tal-Istat Palermo u ġiet fidejja fotokopja ta' dokument minn dawk l-arkivi ta' Sqallija li f'paġna waħda jsemmu lil Pietru 3 darbiet bħala missier dawn il-persuni u kull darba bil-kelma bil-Latin li tfisser missier, ġifieri pater, hija ingassata bil-pulit u mibdula bil-kelma patronus li turi biss li Pietru kien sidhom. Din il-kelma daħlet bejn il-versi.
Id-dokument huwa ddatat 11 Ottubru 1485, jiġifieri xi xahar wara l-mewt ta' Pietru u turi li wara li xi ħadd għaraf lil Pietru bħala missierhom, xi ħadd ieħor rid jaħbidan u ġiebu fid-dokument biss bħala dak li kien ħelishom il-jasar tagħhom. Dan seta sar biss jekk Pietru kien naqas li jaraf il-paternità tiegħu fuqhom sa wara mewtu, jekk ma kienx hemm korruzzjoni fiż-żama tad-dokumenti. Jissemmew Matteo, Franġisku u Nikola u d-dokument mill-arkivju ta' Palermo jirrigwardja l-biela tal-fiddien biex din taqa' fuqhom minn fuq Pietru missierhom. Fil-fatt, dejjem konna nafu li dawn l-eks il-sira ta' Pietru Kaxaru kellhom x'jaqsmu l-aktar ma' bidja u trobbija tal-bejjem u x-xogħol fir-raba fl-artijiet li kellhom f'idejhom bħal dawk tal-fiddien, oħrajn tal-Lunzjata u ta' Għajn Għajjiet, kollha xi ftit jew wisq qrib ir-Rabat. Ġiel issib li kellhom merħla ta' naċ jew mos. Wara xi żmien tawa wkoll għas-safar lejn Sqallija tal-inqas fi vjaġġi qosra. Aktarx kienu l-litterati. Mhux għal xejn ittraskurajthom meta konna qegħdin niflu l-kantilena u d-dinja ta' madwarhom. Niġu bis-saċitarri fuq Mika jew Dominika li s'issa qatt ma xandart. Fl-arkivju tal-katedral żewġ passi bot minn hawn hemm biċċa proċess ta' żewġ folji biss minn proċess li fih Mika kellha twieġeb għax-xilja li kienet għajret lil Dun Matteo Gallia il-kappilan tar-Rabat u l-Imdina. Mika kienet imniżla bħala manumissa tal-Kaxari. Jiena żammejt nota tar-referenza iktar minn 30 sena ilu, iżda ma tajtux l-importanza li kien jisħolu. Għalli xi ħadd dan l-aħħar li sab l-istess dokument li f'dan il-proċess Mika hija msemmija Amika, jiġifieri ħabiba jew maħbuba. Għall-ewwel ħsibt li dan kien frott l-injuranza ta' min ma kienx jaf li fis għalija l-isem Mika kien is-sura maġla tal-isem Dominika. Wara ġini ħsieb li kienet ta' għajjira jew kuljunatura fi anfisha. Wara kollox, belt xkejkna bħalma kienet u għada anki iktar issa għal-belt tal-Imdina, ma setax ma jiġrix li kulħadd jintebaħ li Mika u Pietru kienu f'relazzjoni iktar intima minn dik ta' l-sira msejkna u sida. Għalhekk sar il-proċess ħsibt għax aktar stat xeba il-sin li min kien qed jajjara. Madankollu meta dil-ġimgħa ftit ġranet ilu erġgħet flejt il-klim tad-dokument, bdejt niddubita li l-kelma kienet tassew Amika kbira jew għażejra, għalhekk minix inqisha iktar la bħala żball u lanqas bħala kuljunatura. L-istess 3 paġni tad-dokument tissemma ċar bħala Mika mhux Amika. Xorta naħseb li ma stax jonqos li nies oħra ħadd f'okkażjonijiet biex jgħajruha. U x'kienet għamlet Mika biex ġiet fil-għali mal-awtorità tal-Knisja? Did-darba flejt il-ftit karti tal-proċess sewwa. Il-kapu mastru Gianni Vassalt xed li waqt li kien id-dar tiegħu flimkien ma' martu jisma' l-ajjat ta' Mika mal-qassis Dun Matteo Gallia li kien il-kaplan tar-Rabat u l-Imdina u tgħidlu kien ħażin li jintu l-isqof ħallik terġa' lura f'dil-parroċċa fejn kelli fama aqwa minn tiegħek. U ċerta Ġulja, bint il-mejjed Pinu Delija, waqt li kienet mixja dakinhar stess quddiem id-dar ta' Dun Matteo, sabitu jitmasħa mal-akkużata u semmata tinfaqa kontra tiegħu b'għad kbir ta' kliem mill-lar li ma setax tiftakarhom kollha. U li jien mhux dejjem rajthom, allura ma nistax inġibhom kollha. Li kien qassis ħażin, sakran, imbrijaku, ta' fama ħażina, dan kliem ta' Mika li qatt ma konna nafu qabel. Ħażin għamiltu int u min ħallik li l-parroċċa tippritka u tqaddes. Mart Pawlu Vella qablet ma' kull ma qalet. Granata Mart Ruġġier Grima qalet li dakinhar tal-festa ta' San Paolo Apostlu fil-Knisja Parrokjali tar-Rabat flimkien ma' għad kbir ta' nies waqt li kien qed jippritka l-imsemmi qassis fosthom kien hemm l-imsemmija Mika u lila smata tgħid ħafna kliem ta' tmaqdir u tajjir lill-imsemmi qassis. Jekk xi darba jirnexxieli naqrahom, nippubblikhom ukoll. Nerġgħu niltaqgħu ma' Mika
iżda bl-isem sħiħ tagħha Dominika meta n-notar Bartolomeo de Sillato kitbilha kuntratt ta' ftehim tagħha mad-Dominikani tar-Rabat biex dawn jikrula dar fl-imdina li kienet misma waħda ta' Salvo ta' Falzone. Issa hawn min jgħid li Salvo kellu iktar minn De Falzone kellu iktar minn dar waħda, jekk kellu waħda biss, forsi qegħdin mhux il-bot ħafna minn din id-dar, ma nafx. Il-kuntratt sar fit-30 ta' Mejju tas-sena 1496, jiġifieri 11 sena wara l-mewt ta' Pietro Caxaro nnifsu. Dawk l-oħrajn li darba kienu l-sira tiegħu ma jissemmewx dal-kuntratt għax ma kellhomx għalfejn jissemmew. U jien u l-Patri Mikil Fsadni għadna attenti għax il-kopja ta' dan il-kuntratt qiegħed għand id-Dominikani, għadna attenti li ma nqisuwiex u ma nsemmuwiex eżatt magħhom u ħabat tajjeb għax kienet Mika nnifisha ommhom mhux oħthom kifet qabel. L-isem sħiħ tagħha ma setax jitgħawweġ minn dak li ma kinux jaħmluha bħalma forsi setgħu jawġu l-isem imqassar Mika. Mela issa nafu b'ċertezza li Pietro Caxaro ma kienx għażeb jew ġuvni kif ngħidu da żmien meta miet fl-1485, anzi naħsbu li kien meqjus minn nies li żamm lil Mika mhux biss bħala l-sira tiegħu sa ma ħilisa iżda wkoll bħala l-maħbuba tiegħu. Dik Mika li kienet l-om ta' 4 tfal tiegħu. Madankollu dan ma żammux milli jipprova jiżżewweġ lil Franza de Biljera li kuljum qabel ma żewġet kien Burdino. Kemm xi wħud mill-aħwa ta' Franza ġabu raġunijiet legali, spiritwali biex jopponu da' żwieġ, fl-aħħar inqata' li żwieġ seta' jsir. Iżda ma temm ebda sinjal li fil-fatt sar. Ma nafux sar minna Franza de Biljera, wieħed jifhem għaliex Pietru ma setax jara fil-paternità ta' uliedu nħabba fek. Ikolli ngħid ma rridx idajjef iċ-ċans li jżewweġ il din jew xi mara oħra. Fil-fatt jidher li kellu jitqanna b'Mika, il-partner tiegħu kif konna ngħidula llum, jekk ma rridux nitajru. U żwieġ ta' Pietru ma' Franza xikun, ma kienx wieħed bla ħsieb. Jgħidilna d-dokument innifsu li dan iż-żwieġ diġà intra l-uonimu loru ġa era formatu e spaċċatu. Jiġifieri kienu ftehmu fuqu Pietru Franza. Id-data ta' dan id-dokument kien is-sena 1463 jew is-sena 1478. Ma nafx kif wieħed jista' jiddeċiedi bejn dawn it-tnejn. Iż-żwieġ seta' sar f'waħda minn dawn iż-żewġ dati u Franza seta' laħqet mietet sakemm Pietru kiteb it-testament tiegħu bla ma jsemmi ebda mara li ħalla warah jew ulied leġittimi. Jista' jkun li Pietru kellu mnejn dam ħafna jittama li żwieġ isir, iżda jidher li fl-aħħar mill-aħħar it-tama qarqet bih kif kienu jgħidu fl-antik. U għalhekk il-mewt sabitu għadu legalment għażeb bla tfal leġittimi. Kellu jsib il-fara is-sabar fil-kliem tal-kantilena forsi snin twal qabel ma miet u flotja ta' ħafna minn ġidu lid-Dominikani ġranet qabel din ġrat. Madankollu ma ninsewx li dejjem kellu lil Mika jew Dominika li kienet taf is-sabru mill-lider u tneħħilu kull dwejja l-essa ta' kellu. Lil-oliedu tom il-ħelsin tagħhom kif ta' ukoll il-Mika. Iżda huma baqgħu bla paternità u hi baqgħet mhux miż-żewġa regolarment. U żamm ix-xogħol li kellu bħala mħallef fil-qorti tal-isqof u l-vigarju tiegħu. U membru tal-ġema tal-imdina, meqjum tista' tgħid minn kulħadd, magħruf bħala filosfu, poeta u oratur. L-istampa li tibqalna f'moħħna hija ta' soċjetà li waqt li kienet uffiċjalment nisranija, li kienet qim lil missierna San Pawl bi kleru nisranu Malti, mijiet ta' kappelli nsara mxerda ma' kullimkien, imqasma xi 10 parroċċi, festi u apparti tawdex, festi u drawwiet nsara, familji msejsa fuq koppji ta' raġel wieħed u mara waħda. Madankollu ma setax ma jżomm xi ftit jew wisq ma' drawwiet qodma tradizzjonali li forsi wiret minn żmien l-Islam. Bil-mara nisranija jkollha taċċetta f'dara l-sira li l-raġel tagħha kellu relazzjonijiet intimi magħha. U tfal leġittmi tal-mara uffiċjali jitħaltu ma' tfal kazanatiċi u liet l-sira li s-soltu
baqgħu il-siera jekk sidommhom ma ammettix il-paternità tiegħu u anzi inbiju l-barra mill-familja. Daqshekk tista' tgħid. Ħlief nirrimarka li fit-tieni darba jiena għandi dejjem drawwa waħda. Apparti li nħobb ma nintrabax kemm jista' jkun. Imma waħda li intrabat brida tiegħi stess. Illi s-suġġett li nitabba bih nipprova naħlih kollu u ma nerġax indur għalih. Fuq il-kantilena kien perjodu sibt xi materjal rilevanti, per eżempju ssib każ meta ġoventuri morru jkantaw fit-triqat kantalini. Fuq ix? Fuq xi ħmerija li tkun ġrad dak iż-żmien, għax tfal tal-iskola qatlu qasqus u kiluh u sajruh u kiluh u għamlu kantalina fuqha u bdew jikantawha fit-triqat. U f'Għawdex ġuventur oħra kienu imdorrija jikkantaw milli jidha fuq l-imħabba ukoll. Issa x'kienet il-poeżija? Seta fuq livell wieħed fuq ħajt li waqa'. Imma fuq ħajt li waqa' tiġġustifika li 50 sena wara Brandanu jew Brandanu jiena Brandanu drajt ngħidha. Sa joqgħod jiftakar fiha u joqgħod jiktibha eċċetera fuq ħajt li waqa', forsi kien hemm xi tifsira li lilu kienet tfisser ħafna iktar. U l-bqija minn hekk ma tantx tista' tgħid. Jista' jkun ma rridx ngħid wisq, biss fuq Ibn Użman nista' ngħid dan illi mhux kulħadd feda fuq dak li qalulu Aquilina u sħabu. Per eżempju, fuq Ibn Użman għandi ħafna extracts fil-Bodleian f'affarijiet ta' saħtejn imlejt il-mejda bit-translations ta' Ibn Użman u veru sa fejn ftit li nista' nara jien jixbaħ lingwaġġ mhux il-bot mill-kantilena. Mill-banda l-oħra naħseb huwa daqsxejn għażardus li tgħid li l-Malti huwa għandu xi rabta speċjali mal-Andalus, mal-arbi tal-Andalusija, eccetera, eccetera. Veru, barra apparti dan kollu, meta kont qiegħed nirriċerka fuq dawn l-affarijiet, ġie fidejja ktejjeb, mbagħad mort il-Vatikan, l-unika darba li mort il-Vatikan, biex għamilt ordnajt kopja tiegħu ta' poeżiji, ma nafx kemm kienu xi 15-20 le inqas minn hekk. Xi 20 faċċata b'kollox. B'lingwaġġ qrib ħafna tal-kantilena. Anki xi kultant l-istess kelmiet. U xi kelma jew tnejn minnhom, jekk niftakar tajjeb, fil-versjoni bil-Malti li ġiet wara tal-Ingliż, għamilt xi referenza għalih. U meta ħriġt il-ktieb, mument minnhom għamilt faċċata il-Jews in Malta xi ħaġa hekk. Għamilt faċċata minn dawn il-poeżiji Judeo-Arabic. Il-lingwaġġ jaġbek kemm jiġbaħ lil dak tal-kantilena, xi kultant. Nistaħallija hekk, għax indunajt l-ewwel nett mhux il-qasam tiegħi. Biżżejjed rixtilkom il-kantilena x'inhi faħtidu iktar. Jiena u l-patri f'sadni flimkien. Daka kien perjodu tiegħi imxejt minn hemm il-qudiem. Inqbad u ma stajt ninħall minnu il-place names. Dak ix-xogħol baqa' għaddej sakemm ħareġ il-ktieb xi 10 snin ilu. Li jagħti xi tagħrif fuq il-Malti
li jiena nsejjaħlu Malti medjevali. Għax xtaqbad tgħidlu iktar. Jiena mdorri naqra xi ftit b'nar ma nintrabat jiena nnifsi fih f'dak li jgħidulu Middle Arabic. Li hawn qed jgħidu Neo-Arabic. Naħseb l-istess ħaġa bej wieħed ieħor. Punt ta' storja illi forsi minn mhux storiku ta' professjoni ma jkunx jaf illi d-dinja Għarbija il-vjaġġi minn tarf sa tarf kienu komunismi. Per eżempju, u t-taħlit li kien isir kien tal-ħaġeb. Per eżempju, kien hemm żmien meta minħabba taqlib politiku fl-Andalusija eluf ta' nies jitkellmu l-Arbi ta' Spanja tkeċċew minn hemm u marru bħala refuġġati fl-Ixandra. Issa refuġġati kif nafu da' żmien f'Malta iktar minn pajjiżi oħra mhumiex ma jsibux merħba wisq. Fl-Ixandra għamu kontra tagħhom in-nies tal-Ixandra. Ħarbu minn hemm, qasmu l-Mediterran u għax sabu li l-Bizantini ma għandukom ma kinux jistennewhom, ħatfu Kreta f'idejhom. U fi Kreta kellek komunità pjuttost kbira ta' nies mill-Andalusija. Żammew Kreta f'idejhom għal xi insejt kif xi 50 sena, 60 sena xi ħaġa hekk. Sakemm il-Griegi reġgħu ġew fuq tagħhom u ħaduha f'idejhom. U mbagħad għandek ħafna taħwit ieħor. Għandna x'naqsmu ma' dan ma naħsibx. Fil-places hemm xi ħaġa żgħira ma mhux fejn noqgħod nfixkilkom fuq dal-affarijiet. Eċċetera. Daqshekk. Naħseb smajna ħafna fuq il-kantilena. U għandi kurzità bħalma naħseb għandkom intom biex dil-kantilena nisimgħuha kif kienet tinqara u għal dan il-biċċa xogħol. Nistieden lil Dottor Zammit illi daqsu bħalu ħadd ma jaf isemmanna l-kantilena kif kienet tinqara. Dottor Zammit. Jiena ma nafx min jaf daqsu iktar jonqas minnu għax jien onestament. Ħadd pjaċir li Professor Wettinger għal nista' tajtilkom xi titu iktar. U jiena nħossa responsabilità kbira illi wieħed jikkommetti ruħu f'qarib bħal dan il għaliex jiena li nikkonferma kull darba li nħares lejn il-kantilena huwa x-xogħol ta' paleografija sabiħa li għamlu Professor Wettinger u dun Patri Mikil f'Sadni. Il-paleografija hija perfetta. Litri dawk huma. Forsi jekk fadal xi kellu ma perfetta. U jien dejjem nipprova nsib xi ħaġa ma forsi mhix dik kienet ħalli. Imma it-test huwa diffiċli. Jiġifieri l-istoriċi tawna t-test dak u issa għalilna. Issa tajtilkom, issa fidejkom, fis-sens. U jien sallum għadni naqra għat għandi hemm tnejn ma ġifieri hemm ħafna mistoqsijiet, ma rridx indum ta' ġifieri ma kemm tifhmu daqsxejn illi mhux kemm ngħidu naqrawha hekk u ma nifhmu xejn. Dan jiġri f'dak li huwa kritika tat-testi. Jekk wieħed pereżempju mhux se ndum 30 sekonda jipprova jaqra is-salmi pereżempju, jipprova aqbad is-salmi bil-Malti, is-salmi bl-Ingliż u s-salmi bit-Taljan. Bejdu għal kwaħat jaf Ingliż u Taljan. Sewa, jekk taf il-Ġerman, jġib il-Ġerman il-Franċiż, ipprova ifrex 5 kodba quddiemek u qabbilhom linja b'linja. Hemm uħud minnhom tistaġeb it-tradutturi kemm ħadu libertà fit-traduzzjoni. Inkredibbli. Inkredibbli. U hekk tara l-ludi, iġifieri, il-kussjoni hija li l-ludi tas-salmi huwa ludi arkajku, ludi nkiteb 1000 sena qabel Kristu u llum m'hemmx xerf biżejjed ta' x'seta' jfisser dak il-kliem. U għandna l-istess problema hawn. Pereżempju kelma li jiena llum nikkonferma l-ewwel qari ta' Professor Wettinger u Patri f'Sadni hija l-kelma xidew. Meta ħadd ieħor studjus ieħor Cohen u Martin van Hoff qalu għax qalu Wettinger u f'Sadni qalu li xidew tfisser huwa il-kant. Il-kant ta' jew chanting jew xaġandu xaqsam ma' singing, chanting u Cohen, David Cohen li huwa semmitista u arabista kbir,
għal dina farfex, ma jistax ikun, dina ma ssiba fl-ebda dialett. Fil-fatt, għala mhux għax ignorant, jew fil-fatt tinstab dialett u nsemma l-Andalusi, kombinazzjoni tinsemma fl-Andalusi. Imma meta Cohen għalek ma kellux il-materjal tal-Andalusi li għandna llum, u propju fl-Andalusi hemm mingħajr ma nġebdu l-Andalusi l-ewwel hemm ta'. Pereżempju l-kelma mramma tal-aħħar u nibda. Imramma x'tissemma ħin kollu di mramma x'inhi l-imbirka mramma ħajt kif però ħajt bil-Malti li nafu llum. Bl-arbi li nafu llum hekk tmur it-Tunezija u tgħidlu l-imramma u se jifhimha għandna minnhom kemm trid imrammi dal-ħina u Malta. Postijiet tal-bini. Qed tibni flet dik imramma. Qed tibni mezonet villa dik hija mramma. Mramma hija il-post construction site eżatt. Ma l qed jgħid kienet jibni kellu construction u waqatlu. Issa, qed tmur il-Marok pereżempju mramma hija l-odda ta' newli li jgħidu la bil-Malti dik li tkun tal-linja tal-insiġ. Dik il-mramma, jiġifieri bla dubju kif għal professor Wettinger, ix-xejra hija magrebina għall-aħħar, ix-xejra u hekk hija l-ispirazzjoni hija l-arbi ta' fuq. Imma trid ħafna ħin. Allura jien se naqra imma se naqra anke verżjoni differenti ftit minn dik li qrajta tar-Rabat, però bl-umiltà kollha meta wieħed jipprova jaqra qed jieħu responsabbiltà kbira. Xi kultant fl-ama. Fimt? Issa, tal-aħħar u nibdew għax imbagħad il-qari ma jħux iktar minn minuta. Se naqra b'żewġ modi għaliex fil-paleografija perfetta li waslitilna għandna ħafna sillabi vokali. Li l-lum intilef fil-Malti, pereżempju dak li ngħidulu vokali sar f'sillabi mhux bl-aċċent. Pereżempju aħna llum għandna żmien. Sa żmien bl-arbi hija żaman, za. Dik iż-ża, dik il-qa, waqgħet għaliex ża m'għandix l-aċċent, allura m'għandniex bżonn, allura ma nqogħdux ngħidu żaman, ngħidu żman. Żmien, u mbagħad ma żmien jiġi żmien imala u mhux imala. Issa, u l-qarja u l-kitba mimlija bihom daw u jekk tiċċekkjhom huma kollha tajbin bil-binja tal-kliem arbija, bil-morfoloġija arbija, huma kollha korretti f'posthom qegħdin. Anke pereżempju mirammiti, jgħid waqgħet mirammiti, kieku llum ngħidu mramti. U kien hemm min qal li dik imħabba l-prosodija Taljana li tifred żewġ konsonanti tdaħħal vokal. Le, hekk mhu l-Eġittu llum se jgħidlek mirammiti. L-aċċent jaqa' ftit fuq ta' qabel tal-aħħar fl-Eġizzja. Mirammiti. Hawnhekk għandek mirammiti. Issa ma nafux kif kien jaqra kaxaru, forsi kien jaqra mirammiti. Min jaf? Però l-paleografija perfetta qiegħda. Fimt? Mela, jiena se naqra f'żewġ modi. Waħda bil-vokali qsar li jinstemaw daqsxejn strambi, u qari ieħor pjuttost inwaqqa dawk il-vokali qsar. Mela, nistgħu nibdew. Issa, l-aħħar problema li hemm il-paleografija perfetta imma ma nafux dak il-konsonanti u l-vokali, dak iż-żmien kif kienu jinstemaw. Għandna ħjiel illi forsi ċerti jitrill illum intilfu fil-Malti bħal għ, bħal a, bħal għajn. Se daw kienu hemm ma xogħolhom sinjal dak, kien jismagħhom allura, bħal l-għajn u s u l-ħa, fl-arbi nagħmlu differenza bejn tliet, bejn il-ħ, il-ħa u l-ħa, 3 gradi ta' ħeġ. Ġifieri huwa dejjem tentattiv. Ma jfissirx illi hija definittiva. Żgur li l-ġat tar-Rabat u tibqa' mhix definittiva, jien stess nibqa' nbiddel. Imma x'imkien nirdu naqtaw linja u nibdew. Mela, xidew il-qada. Il-qada aktar kienet il-kalamità, d-diżastru li ġrati. Xidew il-qada. Ja ġirani, ta'len iħaddithikum ma nsab fil-weri. ولا نساب في عمركم قلب ما عندها حاكم سلطان ولا مولى بيرم غميق رمتني بترج مخصولة فين حيران على الغرقة ننزل في ترج منزلي نطلع ونرجع ننزل دايم في البحر العالي وقت هي مرمتي لي زمان نبني ما اختاتليش المعلمين ما ختالي طفل مرخي فانت ما تنسيب الجبل سب طفل مرخي
وقت هي مرمتي، وقت هي مرمتي، نزلت هي للسيسان، ما اختتليش المعلمين، مقتاتلي الجبال، فين تماي تنسيب الجبل سبطفى المرخي. وقت هي مرمتي ليلي زمان نبني، وقت هي مرمتي وارجع ابنية، بدلها انت المكان اللي يوتيها، من يبدل المكان يبدل الفنتورة، علاش اللي راضي على كل شبر صورة، اما عرض بيضة وهم عرض سودة حمرة، اكتر من داون همه تريت منا تمرة. ما دي قال الاول فيرزيوني مرمى تنسى ما كمل ضربة اما ديك اري بوسيبلي هو فورسي فلوك نايدو نحدثكم سنايت نحدثكم نكلمكم سوا ملا شدة والقدى يا جيراني تعال نحدثكم، ما نصاب في الواري ولا نصاب في عمركم، قلب ما عندها حاكم سلطان ولا مولة، بيرم غميق رمتني بترجم مخصولة، فين حيران على الغرقة ننزل في تراج منزلي، نطلع ونرجع ننزل دايم في البحر العالي. وقت هي مرمتي لي لزمان نبني، ما اختتليش مع المين، ما اختالي طفى المرخي، فين ما تنسيب الجبل سبطفى المرخي. وقت هي مرمتي نزلت هي للسيسان، ما اختتليش لمعلمين، ما قتاتلي الجبال، فين ما تنسيب الجبل سبطفى المرخي. وقت هي مرمتي لي لزمان نبني، وقت هي مرمتي وارجع ابنية، بدلها انت المكان اللي يوتيها، من يبدل المكان يبدل الفنتورة، علاش اللي راضي على كل شبر صورة، هم مرض بيضة وهم مرض سودة تحمرة، أكتر من داون هم تريت منا تمرة. نحسبك انت مش بابي. għadkom kemm smajtu il-kantilena ta' Pietru Kaxaru, seminar li sar il-ħadd 19 ta' April fil-Mużew Palazzo Falson fl-Imdina, organizzat mill-Akkademja tal-Malti bħala parti mill-Festival Medjevali tal-Imdina. F'dan is-seminar smajtu it-taħdita Pietru Kaxaru Ulidu u Ulidu mill-Professur Gottfried Wettinger bl-interpretazzjoni tal-qari tal-kantilena minn Dr. Martin Zammit. Mexxa dan is-seminar is-Sur Tony Cortis.